F'Kastiljajem rabja dikjarazzjoni maħruġa mill-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca dwar l-emendi għall-att dwar il-protezzjoni tal-embrijuni fejn blat laqliq tenniet li ma taqbilx mal-pożizzjoni tal-Gvern u li jikela tiffirma din il-liġi għaliex kienet kostretta li tagħmel dan. Jekk ir-relazzjonijiet bejn Kastilja u l-palazz tal-President diġà ma kinux meqjusa bħala l-aqwa possibbli, issa b'din id-dikjarazzjoni tal-President ta' Malta l-affarijiet komplew jitarqu. Kastilja stenniet u pretendiet li jekk il-President ma kinitx taqbel mal-emendi għal din il-liġi se tħallit Malta għal ftit tal-jiem u l-emendi kien jiffirmhom ħaddieħor. Iżda l-President Mary Louise Colleiro Preca maret li l-inmil kien mistenni minn Kastilja għaliex spjegat li pożizzjoni tagħha bistqarrija li fiha tiċċara għal darb'oħra li ma taqbilx mal-pożizzjoni tal-Gvern. Dan għaliex l-emendi mresqa mill-Gvern jittrattaw l-embrijuni bħala oġġett u tpoġġihom friskju. Kastilja qiset l-istqarrija tal-President bħala waħda żejda u bla bżonn, konxja mill-fatt li din kienet u hija ħsara kbira lil portafollu lid-dehra ta' Joseph Muscat li jrid jibqa' jġorr tali dikjarazzjoni. Fil-grupp parlamentari inkluż fil-kabinett ta' ministri kien hemm min diskretament kellu klim ta' tifħir għall-kuraġġ tal-President u kien hemm min assigura li jikkomunika dan anki ma' terzi rip l-uffiċċju tal-President stess. Dan kollu wara li l-President ta' Malta qalet li kienet kostretta tiffirma l-liġi tal-embrijuni b'lealtà bislejn il-Kostituzzjoni u ddikjarat ukoll li tapprezza b'qalba kollha il-kontribut li s-soċjetà ċivili tat f'dawn id-diskussjonijiet. Jissaħqet li tifhem it-tħassib ta' xi wħud dwar diversi kwistjonijiet etiċi, morali, soċjali, psikoloġiċi u legali.